Int verament taħseb li taf l-istorja ta' Mefiboset? Aħseb sew. Se niskopru l-enigma tal-prinċep minn sija unu li l-istorja tiegħu tmur lil in mill-ġid materjali billi jkun eżempju qawwi tal-lealtà u fidi. Se tiskopri għaliex Mefiboset huwa ħafna aktar sinifikanti milli jissuġġerixxu s-sermons tradizzjonali. Fl-aħħar ta' dan il-video, rivelazzjoni sorprendenti se tikkontesta twemmin tiegħek u tarrikkixxi l-fidi tiegħek. Nibdew l-istorja ta' Mefiboset billi niftakru l-patt bejn Jonathan, bin is-Sultan Sawl, u David, li aktar tard sar is-Sultan ta' Iżrael. Huma żviluppaw ħbiberija profonda u ġenwina anke fi qluħ tat-tensjonijiet politiċi miġjuba mill-ejra ta' Sawl. Jonathan irrikonoxxa li Alla kien għażel lil David bħala l-mexxej futur ta' Iżrael u appoġġjah b'mod ġenerus, irrinunzja dritt tiegħu għat-tron biex iwettaq ir-rieda ta' Alla. Dan il-patt, ibbażat fuq lealtà reċiproka u ħbiberija mhux miksura, kien issiġillat bil-ġurament ta' Jonathan, jitlob lil David biex iżomm it-tjubija tiegħu mal-familja tiegħu anke wara l-mewt tiegħu. Iż-żewġ irġiel wiedu li jieħdu ħsieb mhux biss lil xulxin, iżda wkoll il-familji tagħhom li jiżguraw alleanza li tgħaddi lil mill-ħajjithom. Dan l-impenn profondament personali influwenza b'mod deċiżiv l-azzjonijiet ta' David meta tela fuq it-tron. L-impatt ta' dan il-patt ta' ħbiberija u lealtà rriżulta matul il-ġenerazzjonijiet kif muri mit-trattament onorevoli ta' David lil Mefiboset, bin Jonathan. Mefiboset twilet fin-nobbiltà bħala prinċep ta' Iżrael, iżda ħajtu sofri ta' avversità traġika meta kellu 5 snin. Bil-mewt ta' Sawl, Jonathan u s-sijiet akbar tiegħu fil-battalja ta' Bilboa kontra l-Filistin, ħarġet realtà ġdida u ta' teddida. Meta rċevit l-aħbar devastanti tal-mewt ta' Sawl u Jonathan, il-gwardjana ta' Mefiboset, f'paniku u disperazzjoni, ippruvat taħrab miegħu. Tibża li d-dinastija l-ġdida seta' trid teqret lil werrita kollha tal-preċedenti biex tevita tilwin futur għat-tron. Matul din it-tluq maġġel, waqt li kienet fit-texken sigur, seħħ inċident sfortunat. Iż-żagħżugħ prinċep waqa' minn dirajn il-gwardjana tiegħu, waqa' li ħallitu nweġġa f'saqajh għal ħajtu kollha. Dan l-avveniment mhux biss issiġilla d-destin fiżiku tiegħu, iżda wkoll simbolizza l-waqa' tad-dar ta' Sawl, teħles lil Mefiboset f'ħajja ta' nikjat, il-bogħod mid-dinja politika u minn Siflo Debar, reġjun remot u desolat. Il-ħajja ta' Mefiboset komplet il-bogħod mill-għajnejn tal-poter sakemm David, fidila l-patt tiegħu ma' Jonathan li juri tjubija lil membri tal-familja tiegħu, sab lil Mefiboset. David beda jfittex lil xi dixxendent ta' Sawl li jista' jestendi l-ġenerożità u l-lealtà tiegħu. Infurmat minn Siba, għaddej tad-dar ta' Sawl, dwar l-eżistenza ta' Mefiboset f'Lodebar, David iddeċida li jaġixxi. Mefiboset kien miġjub quddiem David, li minnu fih irrestawra l-artijiet kollha li kienu jappartjenu lil Sawl u żgura li Mefiboset kien merħba u trattat bġieħ. Huwa offrilu post permanenti fuq il-mejda tiegħu, bħalli kieku kien wieħed minn ulidu stess, u nnomina lil Siba bħala għaddej personali tiegħu. Dan l-att mhux biss wettaq il-weda ta' David li jieħu ħsieb il-familja tal-ħabib tiegħu Jonathan, iżda wkoll irrifletta l-karattru kompassiv u ġust tiegħu bħala sultan. Il-lealtà ta' Mefiboset kienet ippruvata waqt ir-ribellioni ta' Absalom. Siba, il-qaddej tiegħu, magħruf għall-aqal u l-opportuniżmu tiegħu, ipprofitta mis-sitwazzjoni biex iqarqu lil David billi allega b'mod fals li Mefiboset kellu l-intenzjoni li jirrestawra s-saltna ta' Sawl. David, f'mument ta' għaġla, għadda l-proprjetajiet kollha ta' Mefiboset lil Siba. Madankollu, meta rritorna lejn Ġerusalemm, David ikkonfronta l-verità. Mefiboset, li kien jinsab fluttu profond għall-assenza ta' David, wara lealtà mhux mixxekkla. Meta ġie konfrontat mal-fatti, David iddeċida li jaqsam l-artijiet bejn Siba u Mefiboset, u bekk wara l-ħelsin minn possedimenti materjali u ferħ ġenwin għall-ritorn sigur ta' David. Fatta nobilta, Mefiboset irrinunzja l-artijiet favur Siba. Dan il-ġest finali ta' Mefiboset jirriafferma l-valuri ta' lealtà u integrità li dejjem immarkaw il-patt bejn missieru, Jonathan, u David, li jenfasizzaw il-font tal-ħbiberija u l-unur li jistgħu jissuperaw l-avversitajiet tal-ħajja. Huwa importanti li tiċċara l-konfużjoni dwar l-ismijiet fin-narrattiva biblika. Fil-familja ta' Sawl, hemm żewġ persuni msejħa Mefiboset. L-ewwel, il-protagonista tal-istorja tagħna, kien ibn Jonathan.
it-tieni inqasim semmi kien iben Sawlu l-konkuġina tiegħu Rispa. L-isem Mefiboset bil-varji grafiji tiegħu bħal Meribal jew Mefibal għandu tifsira estensivament diskussa. Skont il-verżjoni jista' jfisser minn eroj ta' Baal, jew difensur ta' Baal sa' avversarju ta' Baal jew dak li jeqret Baal. It-terminu Baal li ġeneralment ifisser sidi kien assoċjat ma' divinità Kanani. Fir-rigward ta' din il-konnessjoni pagana, l-iskribi Lut fi moviment ta' purifikazzjoni reliġjuża ġeneralment issostitwew Baal bi Boset li jfisser mistħija. Għalhekk, l-isem Mefiboset huwa ta' spiss interpretat bħala minn fomm il-mistħija jew dak li xerret mistħija. Għalkemm dawn it-tifsiriet jistgħu ma jidhirx partikolarment pożittivi, il-belt ta' Lodebar li tinsab lejn il-vant ta' xmara Ġordan, xi kultant magħrufa bħala Debir, kellha storja intriganti u tifsiriet komplessi. Għalkemm l-isem tal-belt kien jissuġġerixxi mingħajr merat, Lodebar kellha importanza strateġika u storika unika. Din il-lokalità ġibdet l-interess kemm tal-Iżraeliti kif ukoll tan-nazzjonijiet barranin, bħas-Sirjani u l-Assirjani, minħabba l-pożizzjoni strateġika tagħha fuq il-fruntiera ta' Bilea. Il-logħba tal-kliem magħmula mill-profeta Amos fil-ktieb omonimu tiegħu fejn ibiddel Lodebar f'simbolu ta' insinifikanza, kienet aktar kritika għan nuqqas ta' utilità tal-konkwisti militari ta' Iżrael milli deskrizzjoni litterali tal-belt. Għalhekk, kontrarjament għal viżjoni komuni ta' Lodebar bħala post mingħajr importanza, il-belt kellha rilevanza strateġika u kienet involuta f'bosta konflitti storiki. Il-viżjoni ta' Lodebar bħala post bla valur kienet, fil-fatt, interpretazzjoni letterarja ta' Amos biex jenfasizza transitorjetà u nuqqas ta' valur dejjini tal-konkwisti Iżraeliti u jbassar li dawn ikunu maġla u malajr minsija quddiem l-isfidi futuri imposti minn Alla permezz tan-nazzjonijiet dewwa. Fit-trajettorja personali ta' Mefiboset, Lodebar simbolizzava kemm rifuġju kif ukoll post ta' iżolament. Kien f'Lodebar li sab kienu għajxin grazzi għal ġenerożità u l-kura ta' Maċir. F'dan ix-xenarju ta' separazzjoni u tinsa, Mefiboset kellu wkoll iben imsejjaħ Mika li aktar tard segwa l-vjaġġ tiegħu stess marbut mad-dinastija rjali ta' Iżrael. It-tifkira tal-patt bejn David u Jonathan, għadha ħajja fil-qalb ta' David wara tant snin, kienet essenzjali biex Mefiboset kien finalment salvat mill-eżilju involontarju tiegħu. Meta ħal għarfien tal-eżistenza ta' Mefiboset, David estenda minnu fih idu, mhux biss bħala att ta' ġenerożità, iżda wkoll bħala twettiq ta' weda magħmula ilu ħafna lil ħabib maħbub tiegħu Jonathan. B'hekk, l-għażla ta' David li jintegra lil Mefiboset fil-ħajja tal-qorti f'Ġerusalemm ma rrappreżentatx biss att ta' tjubija, iżda wkoll moviment kruċjali biex ifiqu l-ġrieħi tal-passat u jsaħħu l-rabtiet tal-lealtà u nur li baqgħu tul il-ġenerazzjonijiet. It-trajettorja ta' Mefiboset mur lil minn sempliċi asċenzjoni u waqa' materjali billi turi l-integrità ta' raġel quddiem l-avversitajiet. Huwa juri li huwa possibbli li żomm il-prinċipji u l-lealtà anke meta ċirkostanzi jidhru sfavorevoli u inġusti. Id-deċiżjoni ta' Mefiboset li jirrinunzja għad-drittijiet tiegħu għal ġid tas-Sultan David turi l-ispiritu nobli tiegħu u l-kapaċità tiegħu li jara lil mill-possessi tad-dinja. Dan l-aspett tal-istorja tiegħu jikkontesta ħafna narrattivi kontemporanji li jiffokaw l-aktar fuq il-prosperità, suċċess materjali bħala indikaturi ta' barka divina. Bil-kontra, Mefiboset japprezza l-lealtà u l-fedeltà fuq kollox, billi jservi bħala tfakkira qawwija ta' dak li verament jimpurtax mill-perspettiva biblika, karattru, ġustizzja u komunjoni ma' Alla u l-mażulin tiegħu. L-istorja tiegħu tippreżenta możajk qani ta' temi bħal fidwa, il-ħnina u t-tifsira vera tal-prosperità li mhix imkejla f'termini ta' ġid materjali, iżda fil-ġid ta' spirtu u l-fedeltà lejn il-prinċipji ta' Alla. Mefiboset jallimna li, fis-saltna ta' Alla, ir-rikompensi veri spiss huma dawk li ma jistgħux jaraw jew jimmisuraw f'termini tad-dinja. Dan l-episodju jistieden lilna biex nirriflettu dwar il-valuri tagħna stess u dak li verament nqisu bħala importanti u nfittxu fil-ħajja. Il-lezzjonijiet ta' Mefiboset joffru perspettiva arricchenti għal dawk kollha li jixtiequ japprofondixxu l-fejm tagħhom tal-kumplessitajiet umani u spiritwali murija fil-Bibja. Kif rajna llum, il-ġid veru ta' Mefiboset ma kienx fl-artijiet jew f'pożizzjonijiet ta' unur, iżda fil-kapaċità tiegħu li jibqa' leali u integru quddiem l-avversità.
Huwa jgħallimna li l-prosperità vera tinsab fil-lealtà lejn Alla u fl-impenn lejn il-valuri li hu jgħallimna permezz tal-kelma tiegħu.